Il-proġett bl-isem Blue Phasma wasal fit-tielet u l-aħħar stadju tiegħu. Matul dan il-proġett id-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura organizzat 3 avvenimenti fejn fost l-oħrajn ġie spjegat il-kunċett lill-imsieħba soċjali. Il-konsulent tal-Ministeru għas-Sajd Alicia Buġejja Sajd spjegat kif dan il-proġett kofinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali permezz tal-programm Interreg qed jesplora l-potenzjal li għandu pajjiżna sabiex joħloq niċeċ ekonomiċi ġodda fuq l-akwakultura. Flimkien qegħdin nibnu l-kunċett tal-ekonomija blu u l-ekonomija ċirkolari ta' diversi setturi. Qed nitkellmu fuq is-sajd, qed nitkellmu fuq l-akwakultura sabiex anka noħolqu niċeċ ekonomiċi ġodda. Il-Ministru għas-Sajd Anton Refalo li attenda l-konferenza organizzata mid-Dipartiment spjega kif l-għan tal-proġett Blue Phasma huwa li jsaħħaħ il-kapaċità tal-innovazzjoni tal-intrapriżi żaru medji tas-sajjieda ta' gruppi marittimi u networks fil-Gżejjer Mediterrani u żoni kostali biex jappoġġjaw it-tkabbir tal-ekonomija ċirkolari blu fis-sajd u l-akwakultura. Importanti fuq żewġ modi. L-ewwel nett jissaħħaħ il-wirt kostali tagħna u importanti ħafna. U wkoll naqqas l-iskart tas-sajd.